Bjorn Formosa l-ġimgħa filgħaxija ġie premjat iċ-ċittadin Ewropew tas-sena f'ċerimonja f'Dar l-Ewropa, il-Belt Valletta, imdawwar bil-familjari u ħbieb tiegħu attivisti fejn Malta. Il-membri parlamentari Ewropew tal-Partit Nazzjonalista, David Casa, Roberta Metsola u Francis Zamidimek, flimkien ma' Marlene Mizzi u Miriam Dalli mill-Partit Laburista, innominaw lil Bjorn Formosa l dan il-premju li jirrikonoxxi l-valur u l-ispirtu Ewropew f'nies li jiddistingwi lilhom infushom minn oħrajn. Saqsejna lil Bjorn xi tfisser għalih li l-Parlament Ewropew jirrikonoxxih bl-ogħla premju li jista' jagħti lill-ċittadin Ewropew. Dan il-premju, però ovvjament ifisser li x-xogħol li qed nagħmlu qed jiġi apprezzat u qed ikun ta' utilità għal dawk li għandhom bżonnu fil-komunità. Ovvjament iservina biex jisprunana biex inkomplu bdil-ħidma u biex inkomplu nwassu proġetti li jistgħu jkunu utli għal min għandu bżonn. Roberta Metsola, membru parlamentari Ewropew tal-Partit Nazzjonalista, elaborat kif l-MPs Maltin waslu għal din l-għażla. Il-ħidma tiegħu għal persuni li batu bl-ALS hija waħda li lilna tagħtina kuraġġ u li jurina li tista' teleb id-batija bis-solidarjetà u bil-ħidma tant qalbina li ġabet lil pajjiż kollu fajta waħda ejjew nagħtu dak kollu biex nelbu din il-marda daqshekk kifra. Bjorn temm jgħid kif grazzi għal ġenerożità tal-poplu Malti qed iwettaq xewq oħra tiegħu ta' dar oħra fil-komunità din id-darba f'Ħażebbuġ biex tgħin aktar nies. Xi ħaġa unika mhux għal Malta biss kif ukoll għall-Ewropa u anke d-dinja tista' tgħid li jkun ċentru li l-pazjenti mar neurodeġenerattiv u jitrattahom bl-aqwa mod possibbli. L-idea hija li nofru kwalità ta' ħajja aħjar u fl-istess ħin iżidu l-lonġetività u nżidu l-possibilità li pazjenti li għandhom mar terminali li forsi xi darba jsibu xi tip ta' kura.